Fil-Kurja Ġeneralizzja tal-Ordni Agostinjan tefa' ta' ġebla bot minn Pjazza San Pietru jgħix Josef Xiberras, l-uniku Malti f'din il-komunità bħalissa. Ilu Ruma 12-il sena. Il-Ministeru tiegħu bħala Postulatur Ġenerali, jiġifieri joħsib il-kawżi tal-Beati Agostinjani madwar id-dinja kollha. Ma' TVM News wara l-eżitu tal-Fumata Bjanka, Xiberras qal li mal-Kardinal Prevost issa Papa Leon 14 għex għal kważi sentejn f'din l-istess komunità. Kienu li sejjaħli sabiex nagħmel dan ix-xogħol li qed nagħmel attwalment, kont diġà nafu qabel meta kont għadni qed nistudja hawnhekk, u kienu li kien sejjaħli sabiex nkun nista' nagħti dan is-servizz fl-Ordni. U għalhekk grat ħafna leh. Għallilna li Papa Leon 14 u persuna li jħoss ħafna l-ispirtu ta' Santu Wistin, għandu bosta kwalitajiet u bniedem ta' lealtà enormi. Ħafna fabbli, intelligenti, speċjalizzat għandu dottorat fid-dirittu kanoniku, imma persuna li m'hemmx barrieri miegħu tista' tersaq viċin leħ, mhuwiex persuna li ħares minn fuq għal-isfel. Għall-Agostinjani l-elezzjoni ta' Papa Leon 14 hi festa doppja. Malli ħareġ l-isem Robertus Franciscus, ovvjament aħna li nafu li dak huwa l-isem komplut tiegħu ovvjament splodejna fajta kbira tant li nistqar laqqas smajna l-isem li jażel għax tant dejna ngħidu dak il-mument li kienet splużjoni ta' ferħ ovvjament. Li żgur ser ikollu dan l-istil li jiġbor in-nies flimkien, iġib in-nies flimkien fuq il-passi tal-papiet ta' qablu. U tal-istess fema Patri Ramon Farrugia li wkoll kien fi Pjazza San Pietru. Pass provajt sakemm għala Malti li wasalt qudiem. Ġifieri kien hawn folol kbar imma timxi pass lem, timxi pass law, konna post tajjeb ħafna. Ġifieri naħseb li se jkun Papa li jkompli jġib laqda fil-Knisja. L-Amerikana Sandra Gajano minn Texas esprimit magħna l-emozzjoni tagħha tħabbira tal-Papa l-ġdid. When I was there standing on St. Peter's Square and then he was introduced as an American Pope, it was just very exciting. He mentioned build bridges instead of walls, which I think that's what religion's all about. U fl-istess lejla li ġie elett Papa ġdid fil-ħwienet mal-Pjazza tal-Vatikan, feġġew l-ewwel tifkiriet ta' Papa Leon 14. Tard filgħaxija tqasmet ukoll edizzjoni straordinarja tal-Osservatore Romano li nħatfet.